Ingwart il-prezzijiet tal-propjetà dinja xi ħaġa li tippreokkupani ħafna għandi żewġ ulied ta' 21 u 23 sena illi huma l-etajiet tagħkom illi wkoll ftit ta' snin oħra se jersqu biex jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom u nixtiequhom li jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. U meta nitkellem magħhom jgħidu li tajjeb illi kien hemm din tal-first time buyers u għalhekk aħna wkoll wara li ddiskutejna u anke għamilna l-konsultazzjoni u għaliex ħadmet din se nkomplu nġedduha fuq il-proprjetajiet sa 400,000 euro. Imma mhux bi tliet xhur tliet xhur jew sitt xhur sitt xhur kif tagħmlu intom la hija tajba allura dik niftħuha darba għal dejjem. Imma ħa nagħmlu iżjed. Se nkun qegħdin ninċentivaw lil min irid jibni proprjetajiet li jkunu ta' standards imma sa 120,000 euro. Intkom tgħidu li ma 120,000 euro x tixtri llum. Appuntu! Illum ma tixtri xejn b'dak il-prezz u allura se nkun qegħdin aħna ninċentivaw lil min irid ipoġġi fuq is-suq proprjetà sa 120,000 euro biex intkom ikollkom l-opportunità tixtru l-ewwel proprjetà tagħkom. Imma se nagħmlu iżjed se nkun qegħdin ngħinukom fuq li max. Għaliex aħna rridu li dak li nipproponu aħna, dak li aħna nkun qegħdin nagħtu bħall-inċentiv bħall-għajnuna tmur għandkom, ma tmurx għand min irid ibiħħilkom u jollilkom il-prezz. Imma ħa nagħmlu iżjed, anke l-10% depositu se nkunu qegħdin nagħtuh self għal 30 sena mbagħad ħalsuh bil-kwiet meta intkom tissudaw. Għaliex aħna nħarsu lejn l-għajnuna biex intkom timxu l-qudiem. Imma mbagħad irridukom tapprezzaw illi għandkom ir-responsabilità biex fejn jidħol din tal-10% meta tkunu tifilħu aktar dik trodduha lura lis-soċjetà illi għamlitilkom possibbli li tixtru l-ewwel proprjetà tagħkom li sejħula id-dar tagħkom.